Il-pressjoni fuq id-Deputy Leader Laburista Chris Cardona qed tkompli tikber wara li fit-tmiem il-ġimgħa Net News żvela l-istorja tal-manuvri li għaddejjin biex itajrulu rasu, tant illi lanqas fil-konferenza ġenerali ma ħallew jitkellem. Din il-ġimgħa Cardona ma tfaċċa xejn il-Parlament, it-tlieta kien assenti u anke l-erba' kien assenti mill-Kamra ta' Rappreżentanti, xi ħaġa li faċilment tista' tiġi konfermata mid-dokumenti uffiċjali tal-Parlament. Apparti minn hekk sallum ir-rapportaġġi li xandarna dwar Chris Cardona qatt ma ġew miċħuda mill-Partit Laburista. Fil-fatt konna aħna l-ewwel li żvelajna kif qed issir pressjoni fuqu biex iwarrab u l-Labor dwar dan baqa' sieket. Sieket ukoll dwar il-fatt li l-ħadd fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Cardona ma tħallix jitkellem, konferenza li saret eżatt l-għada li ħriġna l-istorja dwar kif iridu minn ġewwa inneħħuh minn nofs. U wara illi dan kollu ħareġ fil-beraħ attivisti Laburisti kkummentaw pubblikament illi l-partit tagħhom beda jimrat għaliex lan ta' partit m'għandux ikun għal dawk tal-qalba biss. Huwa sigrit magħruf li l-affarijiet tal-Cardona bdew jiggravaw propju wara x-xhieda fil-qorti ta' Melvin Tewma waqt il-kompilazzjoni dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia. Tewma żvela kif it-tifla ta' wieħed mill-aħwa De Giorgio kienet ingħatat impjieg ma' Chris Cardona qabel l-assassinju ta' Caruana Galizia. L-istess sorsi konfermaw ma' Net News illi dak li żvela l-middleman fil-jiem li għaddew illi fuq il-mobile li kien ittella minn iħ il-baħar fil-Marsa kien hemm irrekordjat numru wieħed biss, dak ta' Chris Cardona, xejn ma niżlet tajjeb ma' ċrieki fil-Partit Laburista illi jridu jneħħu l-Chris Cardona minn nofs u joħdulu postu.